Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Inselmilkom u nilqakom għal episodju 17. F'episodju 16, il-mixtrija ta' Bozredon seħħilhom ixewxu l-poplu biex jaħbtu għan-nies ta' fuq il-feluka Grega. Dan il-ħbit sar tant blaħrax illi inxteret id-dem. Il-Grammastru Hompex twerwer meta sema dan u minnu fih ġieħ f'rasu l-ħsieb illi kien tarraflu il-prinċep Camille de Rohan. Dak illi jibat lill-kommendatur Bozredon għand Napoleon u jitolbu jara jista' xinstab xi ftehim dwar Malta. George Barbara meta ra dik il-ħerba kollha mill-feluka Griega dabbar rasu lejn id-dar ta' ommu, fejn sab lil ħuħ Anton mimli bilali b'dak li kien qed isir f'Malta kontra l-kavallieri. George għawwielu qalbu, biss ħeġġu kontra dawk illi jżommu mal-Franċiżi fil-waqt illi mlielu għajnu bl-Ingliżi. Wara l-laqa tas-soltu fl-ispiżerija ta' Surslaw, Anton u George telqu lejn darhom u meta għaddew minn quddiem il-palazz tal-Konti Manduka, raw il-burdnar tiegħu jistenna ħdejn il-kales barra triq. Dan tarfilhom illi l-Konti kien biħsibu jitlaq minħa l-qormi u jmur jgħix fl-imdina għax derlu illi d-dar fħal-qormi kienet qrib wisq tal-port. Meta ssuktaw lejn darhom u kienu waslu biex jidħlu ġewwa, Anton intabaħ illi kien hemm żiemel marbut ma' ġenb il-bieb. Huma tħassbu min se tanqala dak il-ħin. 1000 ħsieb għadda minn moħħhom. Tajt min hemm jistennihom id-dar. Tajt xi wieħed mill-ħbieb tagħhom jew xi għadu. Naraw tqum il-burraxka. Meta waslu quddiem l-armerija, iż-żewġ aħwa raw qatta soldati jitlajjaw ħdejn il-bieb. Ma kellhom l-ebda kap magħhom u mill-bixra tagħhom ma kinux jidhru illi kellhom ħeġġa kbira għat-taqbit. Kienu ħallew l-azzarini tagħhom weqfin mal-ħajt u dendlu magħhom iċ-ċintorini ta' xwabel. Xi wħud kienu medijin jitkellmu bejniethom taħt l-ilsien. Oħrajn kienu mixħutin bil-qeda jonosu. Xi tnejn selmu lill-aħwa Barbara, ma ħadd ma waqqafhom jew kellimhom. L-isfel mill-armerija kien hemm id-dar ta' Barbara. Meta waslu fil-qrib, Anton ġibet lil ħuħ fil-waqt illi qallu: George, hemm żiemel marbut ma' ġenb il-bieb tagħna? Żiemel. Jara, tajt min inqala dal-ħin. Staqsa George imħasseb. Min jaf? Qal Anton. Mid-dera, min ġie daħal ġewwa. Min jaf hux qiegħed jistenna lilna. Żied George bleħen maħtuf u mgerrex. Min ġie qajjem lill-ommi biex tiftaħlu. Iż-żewġ taħwa li kienu mexjin bil-lajma malli semmiet ommhom telqu bil-għaġla, sabu l-bieb imbexxaq u daħlu b'dewa kbira biex jaraw min kien wasal. Għaddew minn taħt il-loġġa tal-ġardina u meta laħqu l-ewwel kamra sabu ma' wiċċhom lil ħuhom Ċensu Barbara kien qiegħed jirrakkonta lill-ommu u lill-oħtu dak illi kien għadda minn għalih minn meta telaq maħrub minn Malta. Xortih għanitu kien indies ma' Maria Carolina, ma' Joaquino Murat u ma' Napoleon Bonaparte. U baqa sakemm isieħeb ma' dawk ta' madwar Napoleon. Ċensu Barbara sab ruħu ta' ġewwa ma' Talleyrand u Sie. Iż-żewġ tirjuż kbar illi taħt it-treġija ta' Napoleon kienu qegħdin iwittu triq għar-rebħa ta' Malta. Napoleon inġibet leħ, żammu madwaru u għażlu biex jieħdu miegħu Malta bħala wieħed mill-kmandanti. Għalhekk taħ is-seta u laħqu fil-grad ta' kaptan tal-baħar. Is-Sinjura Rosanna u Lieda kienu mibluqajn jisimgħu baġeb kbir l-avventuri ta' Ċensu. Bil-kemm ridu jemnu dak li kienu jisimgħu b'wudnejhom,
Iżda kliemu u bixirtu kienu jixħdulu seta u gburija. Meta x-xortitejn bniedem tnissel fih bħal qawwa li għalkemm ma tidirx ta' tiħerqa lill-emilu u lill-imġibtu. Dawk ta' Barbara fehmu illi huwom ċensu kien laħaq xi ħaġa kbira. L-aħwa ma kinux jaqblu bejniethom, imma b'daqshekk ma kinux edewwa, għal kuntrarju kienu jgħixu maqudin aqoċċa u marbutin flimkien bl-aqwa għoża. Qabel miet f'dik id-dar, is-surpiet missierhom mal-barka tiegħu kien wissihom biex jibqgħu maqudin dejjem flimkien. U dik it-twissija qatt ma ħarġet minn moħħhom. Is-Sinjura Rosanna li kienet bil-qiegħda iżomm id ċensu f'idejha t-tnejn. Kellha għajnejha ileqqu bid-dmugħ tal-għena u waqtiet kienet tieħu nifs qawwi, donna biex ittaffi n-nar ta' faraġ li kien iħeġġeġ f'qalba. Margarita ma kellix sabar toqgħod bil-qiegħda. Bdiet daqqa tersaq lejn gradenza ċaqlaq xi bukketti tal-ganutell u daqqa tmur lejn mejda tmiss xi vażett tal-kristall. Imma il-ħin kollu kellha tbissima ta' għena tilab fuq xufteha. George u Anton kienu baqgħu wieqfin bajnejhom imberqin, jisimgħu il-kliem tagħhom u kultant iħarsu lejn xulxin u jxenglu rashom donhom ridu jgħidulu Int ħabat tajjeb ċens. Int ħabat tajjeb ċens li kien hawn Rafel. Konna nkunu l-koll flimkien bħal meta miet missierkom. Qalet is-Sinjura Rosanna. Rafel għadu s-seminarju? Staqsa ċensu. Din l-aħħar sena, issa Rafel wasal biex jieħu l-qoddisa. Wieġbet Margarita. Min jaf? Qal ċensu imħasseb. Xiġifieri min jaf? Qabżet is-Sinjura Rosanna. Għax ġejja taqliba kbira fil-gżira tagħna. Jiġri x'jiġri. Rafel ma jbiddilx il-fema tiegħu. Dak tifel tal-Knisja mhux bħalkom imtajrin wara l-partiti? Qalet is-Sinjura b'ċanfira li tlet subien. Imbagħad fiskietu l-ġabra tal-familja. L-aħwa Barbara nsew il-Napoljun, nsew il-Kavallieri, nsew l-Ingliżi, nsew l-awar tal-partiti. U taħt il-ħarsa ħanina ta' ommhom saru qalb waħda u bdew jitkellmu fuq ħwejjeġ tad-dar. ċensu qabad id oħtu u refaħħa quddiem wiċċu fil-waqt illi qalilha bil-ħlieqa. Mela għadek bla ċurkett int? F'daqqa waħda waqa' skiet kbir. Margarita tbikmet u fawra dem telat għal-wiċċa u baxxit rasa għajnejha lejn l-art bil-mistħija. Is-Sinjura Rosanna ħadet nifs qawwi u wiċċa dbaren. George u Anton ħalsu li xulxin bil-ħatfa. ċensu meta rom inħasdu minnu fih induna li kien inqala xi saram, għalhekk rid tkun jaf sewwa x'kien ġara dment il-ju kien imsiefer. Is-Sinjura Rosanna ma kellix ħsieb issemmi l-mġiba mqita tal-Konti Manduka meta mar iċanfal l-ibnu fid-dar tagħha, imma Anton ma kellux ħajta fil-sienu u fi ftit kliem qal il-ħoħ kull ma kien ġara. ċensu qam fuq tiegħu, dar dawra mal-kamra, qabad dar ta' siġġu u fil-waqt li ċaqalqu bil-erra qal mela s-Sur Konti jidirlu illi aħna maħna xejn ħdeħ. Kemm sejjer imqarraq Napoljun jorieħ min se jkun jiswa f'din il-gżira mill-lum il-qudiem. Is-Sur Awġen m'għandux ħtija, qalet Margarita minn taħt il-sin. M'għandu ħila ta' xejn. Qabes qal George. Jibża minn missieru. Żied Anton bit-maqdira dik it-taħdita fuq il-Konti u ibnu. Sfrattat il-laqa ta' ferħ fost dawk ta' Barbara u tfitilhom id-bissima ta' għena fuq fommhom. Imbagħad aktar waqgħu fin-niket meta l-kliem dar fuq Michel Anton Vassalli u ċensu sama kif dak il-ħabib tiegħu reġa' sab ruħu f'ih il-ħabs ta' San Telmo. Reġa' ħallihom jaqbduh? Staqsa ċensu mistaġeb. Dak tifel
Twajjeb wis. qalet is-Sinjura Rosanna. Milli jeder kien hemm wassal lil-kap tal-Isbirri fejn kien moħbi Mikil Anton. Qal Anton. Xaħat ma jagħmlux. Żied George. Imma binkejja ta' min jixtieqlu deni. Mikil Anton ma jdumx maqful fil-ħabs. Qal ċensu mberen mdadaħ u biex juru kemm kien jaf x'qiegħed jgħid is-sokta. Natikkom il-kelma tiegħi. Il-jumejn oħra Mikil Anton joħroġ mill-ħabs kif ngħidilkom jien. L-oħrajn ma tkellmu xejn, imma iskiet tagħhom kien juri illi ma ħadoħx biċċajt il-kliem ta' ċensu. Dan baqal ftit tal-ħin iħares lejn ħutu. Donnu jistidinhom jagħmlulu xi mistoqsija. U meta rom illi baqgħu sikta dar lejn ommu u qalilha ma sar li l-ħin ikolli mmur. Fejn sejjer ibni? Fejn sejjer? Staqsiet is-Sinjura Rosanna bleħen miksur. Qatt ma tobsor fejn sejjer ma. Wieġeb ċensu b'nofs tbissima. Mhux ħdej Napoleon tajt. Qal George. Sejjer ħażebbuġ. Niltaqa' mal-kanunku Dun Franġisku Saverju Karwana. Il-kanunku Karwana. Qal Anton mistaġeb fil-waqt illi taħar sa li tfisser lil-ħoħ George. Il-kanunku l-lejla ma ġiex jiltaqa' mal-ħbieb fl-ispiżerija ta' Surslaw. Qal George. Mas-sebħ il-Franċiżi niżlu Malta u bdew jaħbtu għal-fortizzi u l-bliet. Imma qabel niżlu ċensu Barbara mar fuq l-Orjent il-fregata fejn kien Napoleon u wassallu fost l-aħbarijiet illi l-kanonku Franġisk Saverju Karwana, wieħed mill-gbarat ta' Malta, kien imħejji jaħdem mal-Franċiżi. Napoleon ħa pjaċir b'dik l-aħbar għaxu ma kienx ħabrek biex ħarbat l-tewwa tiegħu u jirbaħ bliet u artijiet biss, imma kien dejjem jaħseb ukoll biex fejn jirbaħ iwaqqaf gvern ta' bixra Franċiża. Ħalli xaqleb dawk l-artijiet lejn Franza. ċensu Barbara li kien jaf jiġbed in-nar għal xawwatu, inqeda b'dak il-ferħ tal-kap tiegħu biex talab favur għalih innifsu. Talab illi jmexxiju s-soldati Franċiżi fuq l-imdina u jieħu l-kmand ħalli jkun li jirbaħ dik il-belt. Napoleon li kellu dan fin u dlonk kien jintabaħ biħsieb ħaddieħor dbissem, olla ħuġbeħ u bleħen ferriħi għallu meta ninżlu l-art. Murint orjom il-dawk li rjuż gbar tal-imdina kemmi qawwija is-seta tiegħek. U bamża li tfisser ħafna żied jgħidlu. U meta tidħol rabbieħ f'dik il-belt ħallihom jgħiru għalik l-edewwa. Wara li l-armata Franċiża ħabtet għal-fortizzi ta' Xtut u elbithom, il-flotta daħlet fil-port. U Bonaparte niżel Malta. Tela mix-xatt, rebbieħ u trionfant fost lajjat u ċabċib u l-merħba ta' eluf ta' nies ukoll dawk li ftit sigħat qabel kienu jħampqu kontra tiegħu u jgħidu illi l-Franċiżi kollha miktubin ma tas-setta. Ħafna nies inġabru f'Misraħ San George biex jaraw dak il-ġeneral kbir dieħel fil-palazz tas-Sultan. Imma fallilhom għax dak il-bniedem li ħadd ma kien jobsor emilu. Meta wasal ħdejn il-Knisja tal-Ġiżwiti, flok ma l-ewwelejn il-lemin biex imur il-Misraħ, baqa' sejjer dritt u daħal fil-palazz tal-ġurati quddiem il-monti, fejn iltaqa' mal-mexxejja tal-Maltin u ma' oħrajn illi kienu jżommu miegħu. Malli ġriet ix-xnieħ illi l-Franċiżi bdew nażlin il-poplu tnaffar u qamet taħbila liema bħala. Il-ħbieb tal-Franċiżi kif kienu miftemin xerdu lajja tal-biża biex il-poplu aktar jitħawat u jqajjem konfużjoni. Fil-kampanja ħadd ma kien jaf x'għandu jagħmel. Xi wħud marru nġabru fil-Misraħ tar-raħal biex jieħdu l-armi ħalli jingħaqdu mas-soldati tad-dejma. Iżda ftit sabu min imexxihom. Fuq hekk kulħadd beda jibdabbar rasu kif jista'. Min beda jaħbiġidu, min isuq l-imrieħel u l-bejjem lejn xi wiet moħbi qalb ir-raba
u min ħal-familja għal-ken tas-swar. Mil-mosta, minn ħattart, minn ħazzabuġ, mis-sġiwi u minn ħaddingli telqu ġlejjeb ta' nies, kbar u żgħar, iterqu lejn l-imdina u f'qasir żmien dik il-belt imtliet biħlejja kbar. In-nies tal-imdina laqgħu għandhom raba u ħbieb. Id-djar imtlew bħal bajda, saħansitra l-kantini kienu bin-nies. Bosta li ma kellhomx min jilqahom intasbu fl-imsieraħ u fit-triqqat fej stkennew taħt ix-xadba tal-karettuni. Ħafna bdiewa kienu daħlu fl-imdina bil-bejjem u żiedu mhux ftit ir-rassa u l-ħamba fit-toroq. Dik il-belt qadima ta' Malta mhux l-ewwel darba li kienet laqat lil missirietna għal-ken tas-swar tagħha. Imma qatt ma kienet rat taħbila tal-biża bħal dik meta daħlu l-Franċiżi. In-nies kienu beżanin mis-soldati ta' Napoleon, imma ftit kienu mħajrin jaqbdu l-armi biex jiddefendu l-belt. Donnom kienu fehmu illi kollu għal xejn jieqfu lis-soldati Franċiżi. Eluf ta' nies għaddew il-lejl kollu jitolbu fil-knejjes. Imma t-talb tagħhom kien biex jeħilsu bisliema mill-lawġ illi kien ġej fuqhom aktar milli biex jirbħu lill-Franċiżi. Il-ġurati u l-gbarat tal-imdina kienu miżrumin u mibluħajn. Ħadd minnhom ma dar xewqan illi jieħu rredni fideħ. Kienu ltaqgħu fil-banka tal-ġurati u damu il-biċċa l-kbira tal-lejl ħampqu u jitlewmu iżda spiċċaw biex ma ftehmu xejn. U meta nfirdu u ħarġu mis-sala tal-kunsill, dawk il-kapijiet taw ħarsa lejn l-arma tal-Grammastru li kienet imwaħla fuq il-beb il-kbir tal-banka. Għax ħassew illi ftit sigħat oħra kellha ddum hemm dik l-arma tas-Sultan ta' Malta. Filgħodu wara tluħ ix-xemx, il-qassa fuq it-torri taħdejn il-bieb tal-imdina lemaħ l-avangwardja Franċiża ħdejn widinċita. U ftit wara, reġiment soldati Franċiżi ħareġ minn ħattart u qabad it-triq tal-imdina. Dak tal-qassa tal-aħbar. Kanun spara tir. U l-niepen bdew jdoqqu in-nafra. Minnu fih il-poplu xel u qamet ħamba tal-ġenn. Min jiġri bla ma jaf fejn hu sejjer, min jajjar bla ma jaf x'jgħid. Nisa jiġbru l-uliedhom, irġiel jitkellmu u jħaqqu il-fema tagħhom. Min isakkar il-bibien, min jalaq it-twieqi. Ħafna nies ġrew għal fuq is-sur tad-Deredin wara l-katedral. Nejn raw is-soldati Franċiżi telajn lejn l-imdina bla tfixkil pass meqjus. L-azzarini fuq spallejhom it-tnabar iħabtu il-bandiera tperper qudiem u l-bajonetti ilaqqu fid-dija tax-xemx. Mil-bogħod ir-reġiment kien fi ħdera ta' qawwa. Kien qisu terħa tal-azzar titkarkar fit-triq u taqrab bla qiegħda lejn l-imdina. Il-qawwa Franċiża werwret il-kotra. L-aktar meta xi ġagbini bdew iġarru l-kelma li jekk il-Franċiżi jaħbtu għall-belt jagħmluha tlief. Xi ħadd beda jħambaq il-ġurati kien imisshom jiftħu l-bibien tal-belt biex jeħilsu minn xi taqtija tal-bisa. Din il-fehma kisbet fost il-kotra u ħafna ksirilon marru jgħidu quddiem id-djar tal-ġurati. Dawk il-kapijiet daħlu f'qoxrithom, sejħu bil-ġri laqgħa tal-kunsill u bla telf ta' żmien għatawha illi jiftħu il-bibien tal-belt
bat lill-Franċiżi. Il-ħakem u l-ġurati inġabru bħal merħla naċ wara l-bieb ewlieni tal-imdina fil-wisa qudiem it-torri tal-Istandard u billi l-gvernatur ta' dik il-belt li kien kavallier ma derx mess lill-ħakem biex jordna jinfetaħ il-bieb. Il-bieb infetaħ u l-pont ta' qudiem tniżel u r-reġiment Franċiż li kien mifrux fuq is-saqqajja tqanqal u marċja bl-ordni. Fir-ras kienu mixjin it-trombettieri li bid-daq tagħhom żalżru id-daħla tal-belt. Imma qudiem net rekeb iż-żiemel libes uniformi li tammex l-għajnejn. Kien hemm ċensu Barbara illi daħal fl-imdina gburi fuq tiegħu qit bħala rebbieħ. F'nofs il-misraħ Barbara ġibet ir-riedni u żiemel ħola fuq saqajh ta' wara. Soldat mar qabat it-tastiera fil-waqt illi soldat ieħor mar iżom l-istaffa ta' żiemel biex il-kaptan jinżel minn fuqu. ċensu Barbara qabel niżel ħares ħarsa madwaru. Ura, il-bjut, it-twieqi u t-toroq mimlin u maħnuqin bin-nies iħarsu leh b'dewa kbira. Taħtu kien hemm il-gbarat ġwejdin u kibjin bħal attarjus maqtuwa. Dak il-fanfarun qabes minn fuq iż-żiemel u resaq bil-ħeffa lejn il-ġurati qisu mgħallem jew sit tagħhom. Il-ħakem mejjel rasu taħ il-merħba bih. Barbara radlu slim fuq u baqa' sejjer dritt fuq il-konti Manduka. Donnu kien ilu biħsiebu u fil-waqt illi bsebaw urrieħ il-bandiera tal-ordni illi kienet tperper fuq l-arblu tat-torri, għallu bleħenzor. Dik il-bandiera issa jaħtieġ tinżel minn hemm fuq. Il-konti instaramu fl-istess ħin tfantas għax derlu illi ċensu Barbara ma messux jażel lilu biex jagħtih dik l-ordni lilu illi kien imdorrijati u mhux jieħu l-ordnijiet. Wiċċu tbaren u ħasdemmu jxebaw. Imma dak il-ħin ħares lejn iċ-ċint ta' qudiem il-palazz ta' Vilena fejn kien hemm gallerija mimlija nies u rażżan lilu nnifsu. Barbara wkoll dawarajneħ u fost dawk il-privileġġjati lemaħ lis-Sur Ewġen, it-tifel tal-konti, u malli raħ ftakar fil-għali li kienet ġarbet oħtu Margarita meta il-konti mar ibijat lill-ibnu minna. Barbara qam fuq tiegħu u ġibet l-isfel is-sidrija tal-bellus abjad. Donnu biex aktar jisserdaq bl-uniformi ta' kaptan illi kien liebes u bleħen oli mqit qal: L-ordni spiċċa minn Malta u miegħu spiċċa it-tlellix fiera. Imbagħad żied jgħid fil-waqt illi ġerrajneh fuq il-ġurati u l-gbarat kollha, donnu biex idaħlilhom f'rashom il-kliem tiegħu. Din il-belt millum il-qudiem taraf biss bħala sit u kap tagħha lil Napoleon Bonaparte, ġeneral ta' Franza, u jistma' lil kulħadd talli hu libertà, egalità, fraternità. Xi wħud mill-kotra staġbu meta semaw il dak il-kaptan ta' Franza jitkellem bil-Malti u ċabċbu idejhom. Imma oħrajn li kienu jafu u kellhom ejra għalih baqgħu ħimda. Dik li taħt Napoleon kulħadd kien se jkun xorta waħda ma niżlitinhomx is-sinjuri tal-imdina illi kienu mdorrijin jaħkmu u jħaltu u jaqsmu bejniethom l-imdina.
il-belt qadima ta' Malta, li matul is-sekli kienet bosta drabi waqfet u tefat lura lill-edewwa. Issa waqgħet fidejn il-Franċiżi bla ma sparat tir wieħed. Fetħet il-bibien għas-sidien il-ġodda u niżlet il-bandiera tas-soltu. Bħal ma qarrej jaqleb folja ta' ktieb. Allum se nieqaf hawn, sa ma nerġgħu niltaqgħu. Islim. Għadkom kemm smajtu sil toħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.